Inawgurat il-Presepju Majestus fi Pjazza Tritoni u miftuħ uffiċjalment il-festi u l-attivitajiet tal-miliet u l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta, l-istess presepju li sentejn ilu intrama fil-Pjazza Ewlenija tal-Vatikan u s-sena l-oħra fl-Art Imqazza f'Bethlehem. Fl-inawgurazzjoni it-tlieta filgħaxija, iċ-ċermen ta' Valletta 2018 Jason Mikallef ta' iżjed dettalji dwar l-attivitajiet għax-xahar ta' Diċembru fil-Belt Valletta. Fost oħrajn huwa ħabbar kif għall-ewwel darba ser tinxtel bid-dwal tal-miliet triq il-Merkanti li t-tieni l-akbar triq kummerċjali fil-Belt Valletta. Bil-mod il-mod, kull ġimgħa ser ikollna ħafna attivitajiet differenti li waslu għal żewġ avvenimenti kbar fil-Belt Valletta. Fil-15 ta' Diċembru ċelemonja tal-eluq tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura fi Pjazza San George, imbagħad nagħlqu bil-kbir is-sena 2018 u nilqgħu is-sena ġdida permezz ta' ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta. Is-Sur Mikallef ħabbar ukoll kif wara ħafna żmien se terġa' tittella l-purċissjoni ta' tfal bil-bambine fil-Belt Valletta li se tara l-involviment tal-għaqdiet kollha Beltin. Ħafna ma tidher fil-Belt Valletta u din is-sena permezz ukoll ta' l-okkażjoni ta' dan il-presepju hawnhekk fi Pjazza Tritoni iddeċidejna li naturalment bis-saħħa tal-għaqdiet norganizzaw dina il-mixja u dina il-purċissjoni bl-istatwa bil-vara tal-bambin u eventwalment ukoll tkun parti miċ-ċelebrazzjonijiet tagħna tal-Festi tal-Miliet fil-Belt Valletta. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Dewda Battista qal li dan il-presepju hu parti integrali mill-festi u l-attivitajiet kollha tal-miliet aktar u aktar għax jirrappreżenta twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li wieħed mill-isbaħ mumenti tiegħu fl-aħħar 5 snin kien il-mument x'inra lil Papa Franġisku jitlob quddiem il-presepju Malti fil-Pjazza tal-Vatikan.